Ħejkna storja jina smajt fuq xjentista footage kem skantajt kif xarba ħoloq tal-ġubiet bidlitu f'mostru min ta' sħarijiet min nidun twajjeb maħbub min kulħadd spiċċa waħdu mistmer abbandonat għax il-karattru imbidel mhux ftit tiegħu x-xarba saret sit u hekk ġara lilek tal-vizzju qalil bil-kemm tinaraf tant seħħet tibdil qabel għalik kienu l-ewwel il-mara u luli issa dil-familja qed titfarrag biċ-ċir nixtieq li nista' seħer nagħmel biex lura reġġas minn mill-ġdid u terġa' għal dak li kont qabel u ngħixu aħna l-koll jitfih biss jibda minnek dan is-seħer li deċiżjoni minnu fih tieħu lura ħajtek ħadd gawdi is-sabiħ min nidem biżel u tan dedikat il-vizzu rikbek u sirt id-disprat ġismek jitriet ħlief meta tkun ħadd dik is-sustanza